irridu politiċi li jikkompetu bejniethom biex joħolqu il-ġid għal ħaddiema tagħna u mhux biex xi ħadd jistana. Politiċi li jiżguraw li l-ġid jitqassam b'mod ġust bejn kulħadd, fejn il-ġid li noħolqu permezz ta' reputazzjoni tajba verament tilħaq lil kulħadd. Fejn kulħadd u kull min jisħoqlu xi ħaġa tingħatalu bid-dritt u mhux bil-korruzzjoni. Kien dan il-messaġġ tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġuż meta indirizza konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Nissaħħu Flimkien. Ċertament aħna poplu ambizzjuż li dejjem naraw kif se noħolqu il-prosperità u l-ġid għal poplu Malti u Awċi. Poplu bieżel u b'valuri sodi li dejjem iddistingwewna fl-Ewropa u fid-dinja. Aħna poplu li kburin li Maltin u Awċin, iżda fuq kollox ħaddieħor jirrispettana wkoll u jeħtieġ li jibqa' jirrispettana u biex jibqa' jirrispettana rridu nibqgħu naħdmu biex nippreservaw ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. David Aġuż saħaq li fl-aħħar snin smajna bi skandli li għarqu r-reputazzjoni ta' pajjiżna speċjalment fis-settur ekonomiku u stqar li dan wassal biex is-settur tas servizzi finanzjarji jinsab f'riskju. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif din il-klima ma tattirax investiment barrani. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista qed ikun proattiv fejn irressaq sensiela ta' proposti biex iċ-ċittadini ma jħossuhomx iktar żgħar biex nibnu reputazzjoni tajba u tkun kif kienet taħt gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista. Id-deputat Carol Aquilina tkellem dwar l-iskandli li ġraw fl-aħħar 7 snin ta' Gvern Laburista fejn saħaq li l-poplu Malti għandu dritt ikun jaf il-verità dan filwaqt li stqar li min għamel il-ħażin għandu jaffaċċja ġustizzja. Ser nibqgħu naħdmu favur il-verità u s-sewwa bħala l-aqwa għodda biex pajjiżna issir ġustizzja u jerġa' jsir pajjiż b'reputazzjoni tajba, rispettat u magħruf għas-serjetà tiegħu mhux biss fl-Unjoni Ewropea, iżda fost il-pajjiżi kollha tad-dinja. Min-naħa tiegħu d-deputat Ryan Kallus istqar li s-settur tal-enerġija għandu bżonn jitnaddaf mill-korruzzjoni u fakkar kif fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista talab għal inkjesta pubblika fid-deal tal-Electrogas li l-Gvern irrifjuta. Qegħdin nagħtu kontinwament il-proposti, il-kwestjoni fejn neħlu issa però li l-Gvern qed jażel illi jinjorhom anke fir-replika tiegħu meta jwieġeb għad-diskorsi tagħna. Però aħna ma naqtawx qalbna, nibqgħu nitkellmu fuq il-proposti tagħna għaliex irridu nuru wkoll li aħna għandna l-idejat u li kapaċi nkunu gvern alternattiv. Ryan Kallus saħaq li pajjiżna jista' jinvesti fit-tieni interconnector li jagħti lil pajjiżna opportunità biex nixtru bl-irħis meta rridu, minn fejn irridu u bir-rata illi rridu u fakkar li dan seta' jinxtara faċilment bil-flus li kien jifranka l-Gvern u l-poplu Malti kieku ma sarx id-deal tal-Electrogas.